Nilqakom għal programm ieħor Il-Politiko. Illejla ġew l-istudju miegħi nilqa' lill-Onorevoli Ivan Bartolo, nirringrazzjak ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi Melkem, grazzi wkoll tal-istedina tagħkom. Mela, għejdilna xi ħaġa fuqek qabel nibdew għad-domandi relatati mas-suġġett. Domanda jibsa. Għandek CV mhux ħażin. Le, għax ma tantx nitkellem dwari. Jiena naħseb what you see is what you get. Fis-sens naħdem ħafna. Il-politika nipprova nagħmilha kelma. Ikolli xi ngħid mat-tim tiegħi ma ta' madwari għaliex ma nesponix dak li nagħmel. No sense of belonging ma' bnedmin illi jippruvaw jipproġettaw lilhom infushom bħala hemm fuq u kważi inti xejn. No sense of belonging ma' tfal li posthom il-bandli. L-ipokrezija kultant iddejjaqni, ġifieri pereżempju ħansemmi case in point illi rajt ftit ta' żmien ilu u ħażitni, ġifieri jiena jekk pereżempju bħala politiku immur funeral, jiena naf għal min sejjer. Naf min hemm fit-tebut, naf il-ħajja tiegħu, jekk ma nafx lilu forsi il xi ħadd mill-familjari b'rispett. Imma għandek il-min ġifieri jmur biex jidher. Iddejjaqni hemm min jidħol fit qarbin u joqgħod fil-post fejn xin joħroġ id-debut, jarah kulħadd jew tara kulħadd. No sense of belonging. Niddejjaq, iddejquni. U nurik li minix nieħu gost bik. Inwasslu l-messaġġ. Nippreferi żgħir, il-fqir, l-abbandonat, il-vulnerabbli. Ġifieri jekk tgħidli isma' morru niklu għand qed nivvinta isem Katarin, miskina m'għandi xejn ta' lejla, jew inkella għand is-sur Doktor, nippreferi l-Katarin. Jsir ħafna xogħol minn naħa tiegħi anke bħala politiku xogħol li ma jidirx għax jiena nemmen illi l-aspett soċjali m'hemmx għalfejn toqgħod tiftaħar bih, m'hemmx għalfejn toqgħod in-nies tkun taf. Ġifieri jien mhux se nagħmel xi ħaġa pubblika tagħmilha kultant għax fil-politika Bil-forsi tagħmelha mhux hekk ma tistax. Imma minix il-politiku tas-selfies, minix il-politiku li sfortunatament illum minn kull imkien. Minn kull imkien, ġifieri mhux biż-żewġ partiti kbar biss, kull imkien. Id-dinja kollha prattikament. Sfortunatament serna hekk, ġifieri issa il-social media jiena għandi persuna illi tiġri warajja biex is-social media tiegħi nuża. Kolli xi ngħid anke miegħu nselmu minn hawnhekk ħabib tiegħi Ryan illi kultant ma naqbilx ċertu affarijiet. Ma d-dinja nbidlet, aħna qabel programm konna qed ngħidu kif inbidlu l-affarijiet, il-valuri nbidlu. Ġifieri jiena bqajt naqra tradizzjonali, fis-sens tradizzjonali, jiena tlajt valuri bi prinċipji u nipprova nwassalhom, nipprova ngħixhom ukoll, mhux faċli dejjem tara ma taħsibx nixti. Imma anka social media u ġifieri social media u l-media mhix tgħin lis-soċjetà tagħna, l-media għandek media fejn tiġri wara s-sensazzjonaliżmu u x-xogħol li jagħmel mhux se nsemmi lili tid-darba għandna politiċi fil-Parlament miż-żewġ naħat tal-Kamra jagħmlu xogħol impeccabbli ma ħadd jaf bihom. Aħna għandna min ġifieri jiena ma rridx insemmi ismijiet imma għal volja qed insemmihom fit-tajjeb, għandna min kull private members bill jew kull liġi imma alla jkunu ċertu persuni fil-Parlament li tiddiskuti magħhom, li jgħalmuk, li jiddereġuk, jigwidawk. Ma ħadd jaf bihom. Mela. Nispera li jetlek fil-ħin. Fimni kif ma nies jafuk ta' għandek reputation tajba miż-żewġ naħat Volderi. Mela, 17 Ottubru għal jum dinji tal-faqar. Xej fisser għalik dan? Ma dik kienet il-ġimgħa l-oħra fil-fatt. Iva huwa l-jum dinji biex neredikaw il-faqar. Jiena nużaħ dan il-jum issa li nużaħ xi 5 snin kemm fil-Parlament. Nuża ħafna l-ġustizzja soċjali fi żmien l-20 ta' frar u nitkellem anke fuq l-aspett ta' faqar. Imma 17 ta' Ottubru jiena flimkien mat-tim tiegħi għax ikom m'għandix tim ma nasalx, Melkem
għaliex issir kwantità kbira ta' xogħol li jibqa' moħbi, ġifieri jiena biss il-customer care tagħna jiċċemplu mal-40 persuna kuljum average. Ġifieri ġieli inqas ġieli iktar, ma average huwa 40. ċemplu fuq housing, fuq il-faqar, fuq il-problemi personali tagħhom. Jiena ngħidilhom it-tim tiegħi nirringrazzjahom minn hawn l-opportunità nuża l-podcast tiegħek biex nirringrazzjahom. Jiena ngħidilhom kull telefonata, dik it-telefonata hija dinja. Ninsew kollox u naraw nagħmlu ħilitna kollha kif nistgħu il-ħajja tagħha jew tiegħu intejbuha. Dik il-politika tiegħi, dik l-iskop tiegħi. 17 ta' Ottubru fil-fatt jiena forsi nistgħu nitkellmu fuq l-eradikazzjoni tal-faqar aktar tard, imma il-punt kruċjali huwa l-edukazzjoni. Allura pereżempju il-ġimgħa l-oħra morna fil-berriji pubbliċi fejn qassamna xi kotba xtrajnihom minn naħa tat-tim tagħna. Xtrajnihom biex aħna qed nagħmlu ġest nobli lis-soċjetà tagħna. Għandek persuni fil-berriji li imorru kull tip ta' bnedmin fil-berriji tagħna. Għandna persuna jiena qed tiġini f'moħħi persuna. Fil-fatt qed tal-librar il-bieraħ aw il-ġimgħa l-oħra skużani fil-Musta. Nowil Fabri l-librar eċċezzjonali. Fejn qedlu inti qed tagħmel ġid. Laqas taf bih, ġifieri għandu persuna dan fil-lokalità tiegħu, fil-lokalità tal-Musta, fejn din tmur tfittex romanzi dina għandha loneliness qawwija kbira. U lili qalt li personalment qalt jiena mnalla jkun il-ktieb ir-romanz bil-Malti, ġifieri din taqra romanzi bil-Malti. Tmur għand il-librar fil-Musta u din għalli għal-ġurnata tagħha li anzjana qed tkun farka ħjar. Ma rridx insemmi iktar stejjer imma 17 Ottubru jiena mort ukoll nirringrazzja lil sorjiet tal-Kreċ Orsolini, Angela House, li dawn huma pjonieri. Dawn huma l-aqwa politiċi. L-aqwa politiċi. Illi dawn ħajjiet ta' tfal bħalissa għandhom 28 li żgħar xahar u l-ikbar 12. Dawn ġifieri jiena anke kemm żmien naħdem l-appoġġ, ġifieri naf eżattament dawn it-tfal mhix ixjgħaddu l-IGGP, iċ-ċiklu tal-ħajja, ċiklu tal-ħajja li l-ġenituri għaddew minn tbatijiet kbar u l-istess ulied xi xahar ilu kont għand familja jiena qaluli il-dawn it-tfal tafhom inti, nafhom xi ġifieri għax dawn huma tfal ta' dawk illi jiena xi 20 sena ilu kont supervision tagħhom. Ġifieri ċ-ċiklu tal-ħajja l-IGGP li ħanispjegaw aktar tard dwarha. Ġifieri dawn is-sorijiet nerġa' nsellmilhom minn hawnhekk għaliex qed għamlu mhux biss il-ħajja tat-tfal illum biex mhux f'ambjent ta' familja, m'għamlu ħajja iktar faċli milli sabu. Mhux hekk. Mela, il-pożizzjoni tiegħek li għandek fil-Parlament. Kif tista' tużaħħa biex tagħmel iktar ġid mal-batut għax kif għedna qabel, sfortunatament kultant tant kemm il-medja soċjali saret importanti, allura li tidher kważi importanti wkoll biex xaġa betlekx fil-bidu hija li jdejjaqni pereżempju minn Ivan Bartolo jdejjaqni l-partiġjaniżmu. Jdejjaqni bnedmin li kollox tajjeb iswed jew nkella kollox tajjeb l-abjad, kollox ħażin abjad jew nkella jdejjaqni. Dal-aspett, l-aspett soċjali jiena nipprova kemm jista' jkun nevita l-politika. Il-politika partiġjana qed nispjega. Għax politika aħna l-ħajja tagħna hija politika. Mhux hekk nkollu. Ġifieri jiena u anke l-awtoritajiet jafu kif naħdem, jiena jekk Malcolm għandu saret inġustizzja miegħu jew Malcolm għandu bżonn l-għajnuna u minnu iddejjaqni wkoll xi ħaġa oħra meta jċemplu li jgħidu li isma' skużani qed inċempel lilek imma jiena laburist kbir u jiena ħana Maltin. Jew kellha bil-kontra. Biex nisperaw tgħinuni ta' x'jiena nazzjonalist isma' stajt kont laburist. Jiena Malcolm dak it-tip ta' bniedem u qed ngħidha b'wiċċi minn quddiem, jista' jkun qed niftaħaraw, imma jien Malti fl-aħħar mill-aħħar. Jiena Malti illi irid il-ġid il-pajjiżi, irid il-ġid il-Malti Nawċin kollha, nixtieq illi Malta tkun aħjar. Jiġifieri kif tista' tagħmel tista' tagħmilha bil-ħajja aħjar bl-approach tiegħek.
Ġifieri jiena ma nippolitiċizzax sitwazzjoni, jiena fejn nara din is-sitwazzjoni ħażina, jekk pensjonijiet, jekk housing, jekk faqar soċjali, jekk benefiċċji soċjali, jiena mmur f'ras il-għajn u nippruvaw madwar mejda insibu soluzzjoni. Jiena qed ukoll fis-Social Welfare Committee xi ħaġa nħoddha b'serjetà kbira, fil-Welfare Committee wkoll xi ħaġa li nħobb. Hemm ukoll qiegħed f'xi bordijiet oħra li huma soċjali. L-aspett tal-housing ma kont naf xejn fil-bidu fit-2017 meta Simon Bużutti l-poġġini housing kważi twerwirt. Illum ma ngħid li jien espert fil-housing imma illum suġġett nafu sew. Pensjonijiet ukoll qed nitgħallem, fadallix nitgħallem. Jekk tmur f'ras il-għajn u minnu responsabbli jara qudiemu bniedem ta' rieda tajba, naslu. Timxi. Mela, u għamennu l-faqar fid-dinja u sa ċertu punt anka f'pajjiżna qiegħed jiżdied. Mela, jekk immorru lura 2015 pereżempju, il-faqar kien qed jonqos. Ġifieri jekk jidhirli 850 miljun fid-dinja kienet qed issemma fit-2015 fiċ-Ċina. Pereżempju, dika naqset drastikament minn studji li saru snin wara. Ma rridx ngħidlek is-snin għaliex nibża li mhux 2020 ma pereżempju 2021 pereżempju. Dat teddal xkejken. Però mbagħad li ġara l-gwerra tal-Ukrajina u anke l-Covid fixklet anke dan il-proċess. Imma il-faqar fid-dinja fortunatament kien qed jonqos. Kien qed jonqos permezz ta' miżuri minn gvernijiet. Imma sfortunatament Malcolm it-tfixkil ġej mill-umanità, mill-bniedem. Jiġifieri it-tfixkil din id-darba mhux qed nitkellem f'pajjiżna biss, nitkellem b'mod ġenerali. Mhux ġej mill-oppożizzjoni biex ħadd ma jifhimna ħażin, aħna nikkritikaw fejn naraw xi ħaġa ħażin u dak qed nagħmlu xogħolna, qed nagħmlu d-dmir tagħna. Imma sfortunatament min għandu l-kilba l-flus qed ifixkel dan il-proċess. Jiġifieri, jiena dal-aħħar tkellimt għax ma flaħtix, ġifieri persuna fqira tgħix fil-housing, tieni solar, hemm lift, dina fadlet u ġbitha mejda żgħira li għandha mutur titla' u tinżel skont il-talbal. Ma tantx nifhem jien allura qed ngħidlek eżatt smajt u rajtu mhux bort għandha. U din il-persuna mela ħalset l-ammont ta' 300 imma mbagħad meta waslula id-delivery d-dar talbuha 750 biex itellaħ jilha fuq. Ġifieri wara li tellaħ jilha fuq għalla 750. Kienx taf ma kellix. Biex jarmaw ilha dil-mejda talbuha 70 euro mela din il-mejda kważi. 400 mhux 300. Ġifieri inti Malcolm konna qed nitkellmu qabel programm fuq il-passat, bidlu l-affarijiet, min jaf kemm ġarrejna mwejjed. Xejn. Jaf x'għamilna. Jiena bħalissa qed insemmi l-mejda, qed niftakar xi ħadd li kellu bżonn mejda, ġie għandi d-dar qassis b'saħħtu u ġarreli ju fit-triq tara ħaddej bil-mejda. Jiġifieri illum imma kollox kull ma tmiss. Kollox bil-flus. Kollox flus. Imma mbagħad atroċitajiet oħra li nara anka għal dawn il-foqra u ġifieri illi ħafna drabi nerġa' mur għal l-IGGP, iċ-ċiklu tal-ħajja. U għalhekk u nerġa' nsemmi 17 Ottubru li għadda, jiena anka fil-press conference li għamilt, anki fil-messaġġi li għamilt fuq il-medja, fuq il-programmi tal-televiżjoni u tar-radju li jiena kont mistieden, jiena għamilt messaġġ illi aħna l-edukazzjoni hija primarja għaliex ħafna drabi, ġifieri forsi jista' jkun di tal-mejda, ħanġeb eżempju biha, forsi kellha miktub mal-bill. Mhux hekk. Jħallsek. Tkunx taf. Forsi kemm nisma' pereżempju bnedmin li jiffirmaw
fuq housing, msieken kunu Ma jkunux tlaqa fuq jafu ma rashom. jkunux jafu x'għad Ma jiffirmaw. jkunux jafu li fil-kuntratt hemm miktub li sa 3 snin inti ma tistax tbiddel. Tmur f'post li taqblek kważi depression, tipprova titlob u titkarrab u titlob lajnuna biex inti kemm jista' jkun ineħħuk. Ara, l-aktar sinjuri bħal vampiri xorbu demm is-soċjetà. U kważi kważi ngħid li fgaw dawn il-vampiri l-organi vitali tagħha. Aħna inti jekk għandek il-ġisem tiegħek melkemm id-demm għaddej. Jekk jagħti id-demm jippompji iktar demm lill-kliewi minflok il-qalb, għandek problema. X'hekk. U anki jekk pereżempju nħallu barra l-kliewi anki l-bom minnhom u tagħti kollox id-demm u kollha għandna problema u dik hija fis-soċjetà tagħna, dik hija l-problema mal-foqra tagħna għaliex it-torta l-ekonomija b'saħħitha l-aqwa fid-dinja, l-aqwa fl-Ewropa mhux ma smajniex. Il-problema ġejja għaliex il-ġid komuni mhux jitqassam ġust, b'mod ġust. Ġifieri l-inugwaljanza estrema tal-ġid mhijiex fair u naħseb minn hemm ġej kollox. Mela, semmejna l-IGPP. Tista' forsi tispjegana daqsxejn x'inhu dan il-proċess u kif forsi jista' L-IGPP, Intergenerational Perpetuation of Poverty. Ġifieri dan. Ġifieri għalhekk qed ngħid biex manke mal-programm ngħid l-IGP ikun jaf qed jifhem eżattament x'qed ngħid. Jiġifieri għandek familja bil-problemi imma it-tfal tagħhom meta kibru tandraw f'din is-sistema li jerġgħu jirrepetu ruħhom. li għalihom qasuma problemi. Dak li ġara fil-wemek dik hija. Ara kull ma trid trieda politika hawn min jiena nikkundanna u ma naqbilx ma' min jgħid li faqar kien minn dejjem u jibqa' żgur. Faqar kien minn dejjem u se jibqa' dejjem. Imma skużi ta' rida politika, ġifieri tgħin biex dak li huma fil-faxxa tal-qiegħ nara kif jiena nista' intelagħhom il-fuq. Jiġifieri aħna semmejna il-ġisem l-ewwel, jiġifieri meta tara x'inhu jiġri fid-dinja għaliex fallejna, jiġifieri għaliex ma sibniex tarf s'issa tal-IGGP, ma sibniex tarf, jiġifieri għaliex il-faqar qed jibqa' jintered, one, u dinha qed ngħidha anki minn studji li saru. Ġifieri hemm kotba sħaħ anke marbuta mal-faqar għaliex maħniex nindirizzaw il-kawża ewlenija, maħniex nindirizzawha. L-isforzi tal-gvernijiet jiġu mfixkla u semmejtilek l-ewwel jiġu mfixkla minn dawn illi dejjem iridu l-kilba l-flus jiena naf min anke jkser il-liġijiet fejn min ma jħallas qed jagħmel żball min ma jħallas lis-sidien fil-ħin. Imma tajjeb illi wieħed jara għal xiex ma ħallas fil-ħin, għaliex illum l-iskjavitu li hawn huwa impeccabbli. Jiġifieri jiena nidħol fid-djar jgħiduli ejja ħatara djar kmamar 450 għandek cooker imiss mal-friġġ, imiss mas-sink, għandek sodda fil-ġemp u cubicle shower. Garax prattikament. Garax. Nofs garax. Garax. Ġifieri hawnhekk għandna studio, daqs nofs dal-istudio. Jiena rajt. Ġifieri u jgħix persuna waħda fih. Ġifieri għandna konna ngħidu Malta Solidali. L-antikum l-lum tiddeq tgħidha konna ngħidu Malta kif xi ħadd qala din, xi ħadd kbir. Malta kattoliċissima li aħna kellna l-valuri tas-solidarjetà, kellna l-valuri ta' wieħed jgħin lill-ieħor, kellna l-valuri li Alla ħares titkellem kontra xi ħadd. Illum ġifieri jekk inti taqbeż għal xi ħadd ta' kulur differenti kważi tiġi magħdud bħala inuman. Vera? Ġifieri hemm ukoll wisq interessi personali u l-interessi personali hemm saying bil-Malti mhux se ngħidha jiena
jekk tikol waħdek. Ġifieri l-abbuż minn dawk li għandhom ġid anke eċċessiv, jiena semmejtlek l-eżempju tal-mejda, imma mhux l-eżempju tal-mejda biss, l-eżempju tal-kiri, l-eżempju tal-ikel. Ġifieri illum xi ħadd ma rax xogħol waħdu jgħidlek jiena rrid 10 euro għax-xogħol. 10 euro x'tagħmel? U nibqa' biha. Jiena ngħix b'10 euro a day. U mix-xogħol jixtri ħobża bi 4.50, jixtri xi ħaġa x'jixrob, jixtri xi ħaġa oħra għall-filgħaxija u jra dan b'10 euro. U ma jistax jaffordja mod ieħor għaliex għandu l-kera u qed jgħix f'kera illegali għaliex dan ma jistax jieħu sussidju tal-kera minħabba illi jkun hemm xi ftehim li mhux sew. Li mhux sew. Jibża jitkellem għaliex jekk ħajjitkellem ħajspiċċa barra, qed tifhem il-faqar. Mhux jekk jisu Ġifieri minn kollhom kien. marbut minn kull imkien u jaħasra dan jekk jiġi xi ħadd out of the blue jgħidlu mill-ġimgħa dieħla hija sibt ġratu. Mela, jitfawhom il-barra biex tnejjew tlieta il-paga tiegħek jiena ġibt 3 persuni differenti minn pajjiż differenti. Ġifieri din hija s-sitwazzjoni u s-sitwazzjoni qiegħda across the board. Ġifieri ma ngħidux ara f'dik in-naħa jew f'dik l-akwata qed nitkellem b'mod ġeneriku biex ma nweġġa' lil ħadd, imma jiena nibqa' skantat kultant. Ġifieri se nwaqfek jumejn qabel il-probation għax flok jekk ħandaħħal 3 min-nies. U naħseb ukoll nuqqas tas-sessjar anke f'dawk li huma anke spejjeż relatati mal-faqar u anke l-inugwaljanza. Ġifieri dik naħseb jiena xi ħaġa illi jien fl-opinjoni tiegħi wara ma rridx nislema partiġjan, jien naħseb fl-opinjoni tiegħi għandna fejn naħdmu fuqha. Mela, f'Malta ovvjament bħad-dinja kollha hawn diversi tipi ta' faqar differenti, però għal Malta li ma taħseb huwa l-iktar tip ta' faqar li għandna? Għaw diversi tipi ta' faqar, ġifieri jiena l-ikbar faqar għandek il-mismanagement pereżempju. Ġifieri, però sorry, il-mismanagement jiena jekk noqgħod nikkritika lil dik li marret tagħmel imma xahar għandha jew għaldu freja, jiena jekk qed nikkritikak dak l-ikbar faqar li nara jien fajnejja. Għaliex min jaf forsi llum hawn skemi anki mir-Richmond Foundation u oħrajn illi lilek Malcolm jixqujtuk boost. U inti tħalli xarek il-leħja imma nixtieq intik boost jien fil-ħajja tiegħek dik importanti għal bniedem li aħna kultant ikollna boost. U Richmond Foundation tawk voucher, semmi Richmond Foundation hekk naf li tagħmilha. Naf li tagħmel ħafna xogħol Richmond Foundation fost oħrajn, jew inkella l-Caritas YMCA, das kemm għandna teżori fis-soċjetà tagħna u jagħmlu ta' xogħol ta' u mhumiex apprezzati. Jiġifieri kritika jiena darba xi ħadd miegħi ta' fit-tim tiegħi. U ċanfarta minni. Għalt li rajta kemm il-persuna kemm ġiet għax-xirja, rajta kemm ġiet pulita b'dufrija. Tilħed taf li dik sejra interview forsi tibda xogħol. Mażgur, għak tmur maskejna u biex tawa ma jdaħlu iżgur. Issa għaw min sigaretti, imma min jien biex niġġudika Malcolm? Min jien biex niġġudika? Mismanagement, edukazzjoni għandu jkun hawn. U edukazzjoni mhux kif smajt anke dal-aħħar. Edukazzjoni fejn niġbor dawn it-tfal flimkien u nagħllem ċertu skills. L-skills trid tkun in ġenerali f'soċjetà ġusta, f'soċjetà b'saħħitha, f'soċjetà illi il-tifel jew it-tifla ta' dak li jkun nipprova nedukah u nagħlmu b'mod illi naslu. Jiġifieri meta ngħidu illi għandna tfal penalizzati għax twildu fil-faqar. Min għamilux kellimni missier jibki, dawn joqogħdu ħdejn skola f'lokalità partikolari, joqogħdu f'kerrija kważi, ma minn barrek jidher, għalli t-tifel joħroġ jew l-aħħar jew l-ewwel għax joqogħdu qrib skola partikolari fil-lokalità tagħna
għalli għax jistħi jidħol minn dal-bib. Mela it-tifel joqgħod idur mal-blokka biex jara li tfal telqu. Daħal kulħadd meskin jew telqu. Ġifieri tfal penalizzati għax twildu f'dal-ambjent. Ġifieri aħna rridu nersqu lejn tfal anki tal-OECD. Pereżempju għandek 63% ta' tfal fl-OECD huma għaddejjin ħajja b'mod tajba għaliex il-ġenituri tagħhom għandhom jew dikri jew diploma jew iktar il fuq, PhD, eċetera, għaliex talmu. Mela aħna hawnhekk għandna ċar. Għax issa l-informazzjoni għandna kemm trid aħna. L-informazzjoni għandna kemm trid fuq il-faqar, mela aħna hija ċara illi tfal fl-OECD 63% ta' dawn it-tfal qegħdin jgħixu b'mod tajjeb u l-oħrajn mela l-oħrajn radikasom, mela l-oħrajn li għaddej mill-IGGP bħala gvern Malti, bħala stat Malti, jew kella fid-dinja, mela dawk huma l-priorità tiegħi. Mela jien irid naħdem fuqhom. Mela jiena il-miżuri u l-policies tiegħi iridu jkunu immirati biex dawn it-tfal li mhumiex parti mit-63 nollhom il-fuq. Rida politika. Min jgħid il-faqar kien minn dejjem u baqal dejjem ma solvejt xejn. Żgur. Mela fodri minn da kollu li qed tgħid, naħseb qed nifhmek sew. Taqbel li forsi anke minn età żgħira li tfal nibdew nagħlmuhom ġol iskejjel mhux neċessarjament da jkun suġġett ġdid imma forsi ftit sigħat dedikati kull sena skolastika. Kif ikollhom management tajjeb tal-flus? Għax ħafna nies ukoll nafu li jonfqu bladdoċ ukoll flus, I mean, nkun jien ukoll taf voldiru mhux nipponta lejn ħadd. Malcolm, nerġa' nirreferi għal famuża IGGP, iċ-ċiklu tal-ħajja. Jiġifieri it-tfal tal-foqra ma jażlux fejn iridu huma. It-tfal tal-foqra imorru f'postijiet li huma dilimitati. It-tfal tal-foqra huma nomadi għaliex illum qegħdin jikru f'dak it-tali post għax sabu l-irħas. Imbagħad marru fit-tali skola u draw ċertu ambjent ta' ħbieb. U l-ħbieb meta krew x'imkien ieħor bl-irħis mela kellhom ibidlu l-iskola għax ma jistgħux ikun jmorru. Nomads. Mela nek tiġa għandna problema ta' identità, nek tiġa għandna problema li inti l-eruq tiegħek qasem bażi. Ġifieri qed nirvaw nidħlu aħna qed insemmu tips ta' mhux hekk le badak tmur iktar. Taf kemm hemm problemi Malcolm. Taf kemm sfortunatament ma nindirizzawx ċertu sfidi l-nutrizzjoni tal-ikel, nutrizzjoni ħażina li jieklu, l-edukazzjoni, nuqqas ta' aċċess għaliex fejn il-postijiet li jmorru, nuqqas ta' attivitajiet sportivi għaliex għax m'hemmx. Ġifieri l-kultura ta' mistrieħ ma teżistix. Ġifieri llum jien qed naqra rapport dal-aħħar. Fejn illum it's a must li persuna issifer darba f'sena. Mor isifer dal-familja b'dawn it-tfal. Qas jafu x'inhi. Imbagħad dan kollu it-tfal inaqqas fiduċja, inaqqas tama, inaqqas aspirazzjonijiet. Ġifieri jgħidli intu ma tihomx tort. Le, mhux jgħidu. Ġifieri dawn il-fatturi Malcolm u ċert li qed tifhimni qed jaħdmu flimkien u qegħdin jikkreaw forom sistematiċi ta' esklużjoni soċjali għaliex jiena nieħdu minna li aħna ningrazzjaw l-Alla maħniex fil-faxxa tal-faqar. Ma nieħdu minna jkun hemm momenti fejn joħorġu tax-xogħol. Jiena nixrob ilma biss jew naqa' kaffè sewda. U dawn imorru jaqsmu l-kont. U tiġihom 70 euro. Jiena ma nikolx laħam, ma nikolx ħaxix, mela jiena naqra ħaxix. U naqra ilma ġietni 50 euro, 60 euro, 70 euro. Imma mmurx. Għaliex għax għandi priorities oħra fil-ħajja tiegħi. Mela hemmhekk qed inkunx qed nagħmel fl-aħħar mill-aħħar l-esklużjoni soċjali. Jien qed ninqata' mill-bqija tal-grupp. Aħseb wara min m'għandu xejxa ta' lejla. Aħseb wara
min idħul tiegħu huwa 600, 700. Wow minnhom. Fil-fatt. Għandek l-eskużjoni soċjali, ġifieri qed ngħid anke rapporti, anke l-aħħar ħaġa il-rapport tal-Caritas infaħru minn hawnhekk, ġifieri turi b'mod ċar. Risqin f'xifer irdumu. Ġifieri illum hemm rapport partikolari fl-eskużjoni soċjali u fil-faċċa tal-faqar għandek mal-105,000. Jien fil-fakku ħanejlek minn riċerka wkoll li saret reċenti għalkemm dal-pajjiż tista' tgħidha full employment. Però fuq mit-telf ruħ qed jaqalgħu dħul baxx iktar minn 1,000 euro prattikament fix-xahar. Daw in-nies għax b'1,000 euro hekk ikollok kirja li tkun 700 minn 100 llum kif jistgħu jgħixu jien ma nistax nimmaġina kif jgħixu daw in-nies. Ara, mela aħna u l-gvern u jagħmel sew u jiena irrid inkun fair u ġust li ikun hemm miżuri fejn dawn il-miżuri il-gvern qed jagħmel sforz, ġifieri l-iskema 9, ma nafx kemm il-1000, ma ġibtx il-PQMA, l-iskema 9 illi mela qegħdin nagħtu il-frott, il-lunch fl-iskejjel tagħna hemm numru sostanzjali. Ma jmux l irid nersaq. Nerġa' ngħid. Huwa tajjeb imma tittersaq li. Nerġa' ngħid, ma mhux nislema ħażin. Ma rridx nislema ħażin, ġifieri il-gvern qed jagħmel miżuri biex jgħin f'dal każ, ma jiena nixtieq illi aħna nixtiequ nagħtik il-qasba biex tista' taqbad il-ħut, mhux il-ħuta. Ġifieri sfortunatament jiena jew nkella xi ħadd qalli xi ħadd li ħadem anke fil-food banks u interessat qalli rridu nagħmlu f'programm elettorali fis-soċjal biex ikun hemm network tal-food banks u dawn il-familji li qed imorru biex ma jkunx hemm min qed imur jieħu minn hemm u minn hawn. Jiena ma nħares lejn il-miżura, jiena nħares lejn miżura illi dawn il-food banks ma jibqgħux hemm bżonn. Jisparixxu fis-soċjetà tagħna mhux illum sirna soċjetà tal-food banks. Ġifieri parroċċi tagħna mimlijin. Ma nafx kemm għandu Father Hillary Taliaferro, ma nafx kemm hemm il-Belt, l-Scotland Church, ma nafx kemm hemm il-Life Network, il-Marsa. Ma nafx kemm hemm madwar is-soċjetà il-Malta Food Bank ta' Irene Xkembri. Inkwetanti li għaw kollha fil-verità. Il-parroċċi tagħna, il-parroċċi minn Alla jkunu huma. Jiġifieri imma imbagħad nara ġifieri hemmhekk faħħart il-gvern jiena għal dawn l-eluf illi ta' tfal li jitma'. Imma mbagħad pereżempju l-inqas illi għandna fis-soċjetà li daħlu dħul dik l-iskema ta' kull 6 xhur tuhom basket tal-Ewropa biex niftehmu. Mela hemmhekk qed niċċaħħad magħhom bħala gvern għaliex jekk kienu jingħataw madwar 14 prodott fil-basket. Fil-basket. Illum spiċċajna ntuhom 4 prodotti. Jiġifieri qed niċċaħdu ma' min jaqla l-inqas. Ma' min jaqla l-inqas. Kif jista' jkun? Ġifieri melkemm u s-semja u telespettaturi tiegħek nixtieq illi jifmu din. Trid tkun tgħix magħhom. Jien ma nifhimx kollox minn xi jgħaddu dawn il-bnedmin, inti forsi semmejna l-mismanagement, Imma prova ħseb ta' inti semmejt li taqla 1,000 euro, taqla 1,000 euro u llum 700 trid tija l-kera. Jekk tkun lucky 700 x'anki. Tkun lucky 700. Jiena dil-ġimgħa rajt one bedroom 900. Mala lelek, hekk din l-prezzijiet fenomenali. Ġifieri Mela, spiss jissemma new model economy. X'qed tfisser di u kif tħares liha? Rridu nħarsu lejn new model economy mhux il-flus kollox. Rridu nħarsu anke lejn il-benesseri tal-bniedem. Ġifieri jekk aħna qed nitkellmu fuq solitudni u nagħmlu ħafna u nitkellmu sfortunatament nitkellmu biss ħafna drabi. Għandek Dr. Andrea Zoppardi joħroġ studji kbar
kbar, interessanti, bravissimu. U anki il-social well-being tal-Università, jilir li m'għaduxu id-din tal-social well-being ma ħarġu ħalli ngħidlek ħalli ma nagħtix il-kredtu lill-Andra Sopardi biss, imma għamlu pataffjun ta' formazzjoni u ta' studju, ġifieri s-solitudni qed tallarma ruħha. Però mbagħad mhu jsir xejn. I mean pereżempju jiena naħseb illi kelb, attuż, annimal, kreatur ieħor jgħin fis-solitudni, jgħin biex wieħed jgħix il-qudiem, jimxi l-qudiem. Imma llum ir-rabbi kelbu attuż ta' iktar. Għandek hemm meta jgħid 300 euro iktar mur għand il-veterinarju. M'għandx nagħmel ħsara l-veterinarji jew reklam ħażin, imma kien hemm għalfien iktar fuq il-kelb milli l-itfal. Tista' mhux hekk. Tista' imma min ma jistax, minnu għandna homeless illi l-unika kumpanija tagħhom hija kelb. Hija qattus. Falqa. Melkim, qudiemek għandek persuna li x-xejn aħjar minnu, imma jiena nafhem barra xemm. Għax jiena immiss bħala politiku, immiss idejja fuq il-feriti ta' dawn il-bnedmin. Ġifieri meta tara persuna li m'għandha xejn fil-ħajja tagħha. Xejn ħlif-kelb, imma mhux faċli jibqgħu għaddejjin. Mbagħad ikun hemm komplikazzjonijiet oħra x'illum anke l-benefiċċju soċjali, ma jistax jingħatalek jekk inti qas ikollok indirizz. Jsir xi ħaġa l-FSWS u tipprova tidħol, ma biżżejjed. U sar xogħol, mela ma jsir xogħol, u sar minn dejjem, u sar fi żmien gvern nazzjonalisti immexxi minn Lawrence Gonzi u taqablu Edifin Ekadami u taqablu Borċolofir, u sar fi żmien Mintoff, u sar fi żmien Carmen Mefsud Bonnici, Alfred Sant, u sar issa anke dal-aħħar taħt gvern laburista u mela ma sarx biżżejjed, ġifieri I mean dejjem fadal x'isir. Imma isiru wkoll affarijiet li ma jogħġbunix. Għaliex innaqsu mill-foqra il-basket minn 14 prodott inġibuh 4, però mbagħad għal-affarijiet oħra kapriċċi bla sens. Ma għandna ħafna polemika, ma rridx nidħol mhux l-iskop tiegħi, mhux l-għan tiegħi, jiena l-għan tiegħi u għedlek iva niġi Melkem għaliex jiena qrid inwassal huwa viċin dan il-programm 17 Ottubru, il-jum dinji tal-erdikazzjoni tal-faqar, u dak huwa l-iskop l-antana. Għaliex int qed jarana qed jismana tista' tagħmel id-differenza. Tista' tagħmel differenza anke b'affarijiet żgħar. Jiena fil-Mosta hemm anzjana ta' nearly 80 ninkina qudiemha minn hawn. Illi din xogħol tagħha pensjonanta li tiġbor 3 tfal ta' 3 familji foqra u tedukom u tihom il-privat b'xejn. Xi ħaġa sabiħa ħafna. Bħal dik kellu bżonn nagħmlu iktar nies mhux wara l-iskola hemm imur bil-privat ma jaqta' xejn. Klassi wara oħra, kollox flus, Ġesu Marija. Kollox flus sar. Jiena naħseb dak huwa l-messaġġ tagħna, New Model Economy, Malcolm, nagħtu każ il-benesseri tal-bniedem. Il-benesseri tal-bniedem tiġi qabel il-flus. Il-flus huma essenzjali, huma tajbin, imma ħafna flus ikorruk. Tip ta' faqar ġdid li naħseb qed nara jienu qed jaraħ ukoll kulħadd tista' tgħid forsi sa 12 sena ilu kulħadd hawnhekk Malta kważi kien jaffordja jixxi proprjetà issa minn appartament minn dar u tħallsu bil-mod però jitħallas u tibqa' tgħix ħajja deċenti. Illum il-ġurnata vol direktor għall prezzijiet tal-appartamenti tal-ewwel 300,000, 350,000. Min ukoll riċenti rajna li prattikament illum biex tixxi flet ta' 300,000 trid paga bejn 3,500. Voldri kważi qed neliminaw minnu single ma jistax jixtri jekk għandu paga baxxa u l-koppji wkoll qed jissalbu. Da mhux tip ta' faqar ġdid ukoll li inti m'għandekx il-proprjetà tiegħek. Għax daw iridu naraw meta ħajalqu mbagħad żmien tal-pensjoni.
Jekk ma jkollhomx il-proprjetà tagħhom. Mela, ħajġri. jiena naf, ħaniprova Malcolm domanda interessanti ħafna. Ħaniprova nispjega b'mod sempliċi ħafna. Mela, persuna li naf li għandha 62 sena separaw ta' dik l-età bejn li qed tiskanta le, saret kważi komuni. Komuni. Mela għandhom appartament li dejjem għexu fih, it-tfal infarfrin, ġifieri qed jaħsbu għal rashom. Mela l-om u l-missier għandhom appartament illi bijaw jidhirli 290, ngħidu 300. Mela dawn qasmu ngħidu 150 kull wieħed, 150 x'se tagħmel illum? Asgar għax. Il-bank se jselfek. U ta' sktedu. Il-skemi hemm l-equity sharing, imma l-equity sharing pereżempju fil-housing illi din hija skema li beda Partit Nazzjonalista u llum Partit Laburista kabbar fuqha, bena fuqha u għamel affarijiet li huma meljoranti u maħjar. Imma qgħidli inti jekk dan il-persuna mess il-faqar b'xi mod tgħidli jmur jikri. Korrajt? Ok, jmur jikri. Imma il-150,000 kemm se ssum il-servi? Jom ħajdu għas għandu 10 snin bihom. Kemm se jdu mis-servi? Ġifieri mela fadallu qed jaħdem għaliex anke mbagħad għall-pensjoni jekk inti qed tgħix stil ta' ħajja mod. U issa bil-150 l-istil tal-ħajja tiegħek kif se tkun? U bil-pensjoni issa li ġa l-pensjoni aħna nafu li ħafna drabi minn il-pensjoni li ħafna drabi jien ma naraħ ġusta min jaqla l-iktar fil-pensjoni sejħu l-inqas. Il-pensjoni x'għadha bil-kontra. Ġifieri mela il-well-being ta' dak li jkun, il-well-being tal-pensjonanti tagħna mhix qed naraw viżjoni dwarha. U allura kull ma jmur kollox qed jikkrolla. I mean, aħna semmejna in-new model economy, aħna semmejna il-benesseri soċjali tal-bniedem. Imma jekk inti jiena semmejt dan u forsi huwa wieħed minn kull 10 dan il-persuna ta' 62 sena li semmejt, ma bħalu hemm sejjer oħra. Bħalu hemm sitwazzjonijiet oħra differenti varji, għandek is-sitwazzjoni tal-faqar, għandek tal-mart, skużani, għandek is-sitwazzjoni ta' persuni illi mhux tal-li mhumiex ikampaw għall-ħajja, tal-li ma jaffordjawx jibqgħu jgħixu fid-dar. Għaliex il-manutenzjoni hija dik li hi, nerġa' ngħid illum. Illum dik hija s-sitwazzjoni, illum is-sitwazzjoni x'se nieħu xejn iktar. Mela, ma nafx forsi inti personali tintaqax ukoll għax illum mhux naħseb insomma żgur għandna l-pjaga wkoll ta' droga. Ġejni sa droga mixej, sfortunatament jisu qed jintbagħad dak il-messaġġ u bosta nies qed jabbużaw minn forsi jispiċċa heavy, minn forsi ftit. Meta jkun hawn abbuż estrem ta' droga wkoll, dak mhux ukoll qed iġi faqar kbir anke fuq il-familjari tagħhom dawn eżaġ jew ma jistax jaħdem jew jispiċċa l-ħabs. Jew da kif forsi nistgħu nittekilja wkoll jew nedukaw ukoll għax jien nemmen parti mill-edukazzjoni. Jien meta kont żgħir jien kienu jwerruna bid-droga. U llum spiċċajna speċi jisu xejn mhux xejn. Il-legalizzazzjoni tal-ħaxixa jiena milux smajt xi ħadd illi jafu kulħadd, xi ħadd li huwa kontra kull tip ta' droga. U qalli daqskemm pejjeb ħaxixa l-aħħar imkienu għatu bdejta ħares tejna. Għaliex illum tmur fejn tmur mid-dera. Pejjeb wkoll minn armata. Wkoll minn armata. Ġifieri imma illum il-populiżmu illum anke l-politika. Jiena ma nixqed fil-politika biex inkun populista. Jiena kien hemm momenti fejn ma qabilx ma l-ebda partit politiku spiċċajt kważi bruħi fejn jekk jiena il-poplu, nies teleġġini tpoġġini fil-Parlament tieni dak is-siġġu għaliex temmen
fl-ingredjenti li jiena għandi. Jekk jiena kontra dik, jekk jiena il-valuri tiegħi tmisshom lix, jekk jiena ma tarax li xi darba nista' nkun nivvota pereżempju favur l-abort pereżempju, qas noħlomha, jekk jiena xi ħadd fuq jgħidli ma se jkollna bħala I'm sorry mela nek m'għadux posti. Sertajt jiena qiegħed f'partit politiku li aħna kontra l-abort, nħossni fulfilled u nħossni kontent, ma kieku ma jkunx, għas opposti. Ġifieri l-poplu jtellani għax jemmen Ivan Barton għandu hekk u jemmen hekk u jagħmel dan ix-xogħol. U fik jara dak li forsi jemmenu. U issa jekk jiena il-poplu Durkheim kien jgħid fis-soċjoloġija illi il-poplu jtella il-deputati li xirqulu. Mxek. Għaliex ikun qed jara l-mera tiegħu, ġifieri jekk għandek 5 li huma illitterati u għandek wieħed intelligenti u joħorġu wieħed intelligenti u wieħed illitterat, l-litterat. Mxek. Ġifieri il-poplu itella dak li jxraqlu. Dak li jxraqlu dak li jażel. Ekku. Qed ngħid xejn kontra ħadd, la kontra l-litterat u laqas kontra il-teknokrat, imma bl-aħħar mill-aħħar dik hija, issa jekk jiena ma naqbilx ma' ċertu affarijiet irrid ngħidha ġifieri jiena din anke issa saħtana, anke l-ġenituri tagħna, taf kemm niltaqa' ma' ġenituri mbikmin jiena għaliex kważi d-dar tagħhom mhux biss jaraw ċertu affarijiet bajnejhom, imma sar jitsu xejn mhu xejn. I mean, jiena minix l-espert u minix mediku, imma jekk tibda bil-ħaxixa, mbagħad noħduha għax minħabba mediċinali, mbagħad iħabba hekk, mbagħad jibdew l-affarijiet l-oħra. U nispiċċaw. Jiena forsi qed imparla żejjed. it-tobbu r-riċerka kollha. Qalu l-ispeċi tajjeb ma tagħmilx di, sakemm ma tkunx mediċina. Niskuża ruħi u naħfer nidħolkom maħfra jekk qed imparla żejjed, imma mhux jew antik ħanejtek, mhux it-tip tiegħi. Mela, naħseb settu li mexa l-qoddim tul is-snin voldieri inna dik in-nies li jkollhom diżabilità jiġu mejjuna, forsi l-lum insibulhom ġobbu kollu tajjeb ħalli jkomplu jintegraw fis-soċjetà, etc. Però sfortunatament inti mhux bil-fors titweled diżabbli, jista' jkun sirt b'accident jew affarijiet oħra. Issa daw it-tip ta' nies jien ġieli nitkellem magħhom bħalma ta' inti. Ħajjithom ġieli biċċiet minn nies tinbidel millum għal għada voldieri għax forsi jkun hemm accident u daw iħossu li m'hemmx għajnuna biżżejjed, eżempju ġieli hawn min kellu accidents kbar irid jonfoq mijiet ta' euro fix-xahar mill-but tiegħu biex ikompli jista' jkampada fil-ħajja normali tiegħu. Min ikollu good luck, però mbagħad hemm min huwa restritt bil-flus. Naħseb nistgħu nimprovjaw naqra iktar. Messejt li punt illi fl-aħħar ġustizzja soċjali tkellimt ħafna fuqha fi frar li għadda. L-ewwel nett persuna b'diżabilità dejjem mxejna ħafna l qudiem imma fadal ħafna x'isir ukoll. Dal-aħħar rajt zebra crossing ma nafx li ma pajjiż illi biex taqsam tgħidlek u minn għalija naħseb Pariġi kont. Ġifieri f'Malta laqas s'issa għadna maħlomniex din ikollok persuna bil-bastun l-abjad illi mela qed jagħmel ħiltu kollha. Dan ma ġib bżonn xejn waħdu. Qed jimxi qed ifendi għal rasu. Imma madana kollu meta jiġi f'zebra crossing jista' jeħel, speċjalment jekk ma jkunx hemm nies ma' ġenbu. Mhux hekk. Jew ma jħoss. Ma jisma'. Jew ma jħoss biżejjed, ħanidu hekk. Fadal ħafna x'issir, jiġifieri liġi ta' 2% tiġi mhux għax bil-kundanna inti titħallas somma flus multa jekk inti ma timpjegax miegħek 2% ma bl-edukazzjoni l-edukazzjoni naf persuni b'diżabilità li kapaċissimi
Pjuttost jekk imorru llum hawn sheltered employment training ukoll jagħmlu ħafna ġid, ħafna xogħol. Il-Jobs Plus hemm taħt is-support u kwalunkwe. U dan huwa barka fis-soċjetà tagħna. Jagħmlu xogħol illi meta jmorru anke jaħdmu ġo fabbriki eċċetera, jkunu aħjar mill-ħaddiema li hemm. Imma l-edukazzjoni importanti, l-edukazzjoni tikber anke f'da settur għaliex ħafna drabi maħniex nagħmlu biżejjed pereżempju fi żmien il-COVID waqfet di ta' 2%. All right, biex ngħinu lil min ħaddem u hekk għandu jkun. Imma issa ta' 2% reġeddiet fis-seħħ pereżempju. Importanti nistaqsuhom dal-affarijiet. Ġifieri tgħidli inti għandek il-kapaċità li tistaqsija bid-domandi parlamentari fil-Parlament, vera. Qed tiġini hekk bħalissa di. Imma reġgħet kienet waqfet 2%, ġifieri jew inkella billboards ħaddimna 1000 persuna b'diżabilità. Għax inti jekk toħroġ mill-lista ta' stennija u ħaddim f'stanar li kien qatat mir-reġistru. Mhux hekk. Imma allura marret f'Londri, dika miskina mhux ta' Londri, tħossha. U ta' barra mill-ilma. U tieqaf, u jwaqfu wara jumejn pereżempju, no ma rridx immur iktar. Qed jgħidli xi ħadd il-ġimgħa ma jismax, ma jitkellimx u bagħtuh jaħsel it-toilets pereżempju. F'Malta dawn. Jiena l-awtoritajiet ngħidilha bihom, ġifieri ma qed ngħid xejn ta' barra minn hawn u xejn bil-moħħbi. L-awtoritajiet ignorihom b'dawn il-każijiet. Għandu jkun. Ġifieri mela f'ċertu affarijiet għadna lura fadlilna ħafna x'nagħmlu. Tal-persuna illi tittgħaddi minn trauma ħansibilek xi ħaġa għar. Laqtuha b'karozza, poġġinija persuna b'diżabilità, u mbagħad fejn iġu il-qorti dwar il-liġi tal-preskrizzjoni. Nieħdu żball, ma naħsibx li jkun intenzjonat Alla ħares. Ma bagħad il-każ jaqa'. Ara jbagħtu iktar dawn imsieken. Mhux hekk isa. Jien hawnhekk għandi rapport. doppja. Nispera naħseb li ġibtu miegħi rapport ġifieri ta' persuni illi mhux talli kemm nitkellmu fuq il-mental health. Dan rapport illi jkun rapport annwali mill-Uffiċċju tal-Commissioner for Mental Health Malta. Ġifieri jgħidlek some of the issues raised in past. Ġifieri ilna naħdmu fuqhom snin ta' ġifieri 17-il sena ħalli ma nkunx qed ma jkunx qed jaħseb li qed jikkritika l-gvern. Still need addressing. Snin ta' Ġifieri the sense of patient inactivity, especially in the afternoon and evening hours. The increased number of mental health problems in young people, migrant and foreign workers. The burden of substance misuse. Need for greater collaboration by all stakeholders working in the field of mental health. Dan mbagħad mhux jispiċċa f'wheelchair biss, dan jispiċċa bil-problema ta' saħħa mentali. The active participation of patients and the responsibility carers in patient care plans. Ġifieri għajnuna kif qed tgħid inti. The delayed setup of full-time crisis intervention teams on site at Mother Day Hospital, ma jistax ma nsemmijiex, imma ġuvni tinqalalu idejh kien fil-baħar għandu kajjik jgħidulu kajjiku. Kajak, nżob, l-Inglis kajak. Ġifieri għandu dajsa żgħira. Qabes għalatlu ma stax jidħol. Mari għandu jistenna snin biex nagħmlu l-operazzjoni. Ġifieri il-ħajja ta' dan il-ġuvni. Il-quality of life. Mhux hekk għandna nistennew is-snin. Għandna morru fl-emerġenza idumu kważi ġurnata u nofs. Issa nsellem il-istaff għax qed jagħmel il-mirakli. Għax jenżommu Kont ħanżidlek fil-fatt id-domanda li konġi għalija. Jagħmel il-mirakli l-istaff f'Mater Day, il-ħaddiema kollha ta' Mater Day. Dan mhux tort ta' dak u tal-ieħor. Imma xi ħaġa rridu nagħmlu. Jien konħan saqsik ukoll għax ovvjament xi ħaġa li qed tiġi diskussa s-sanħin kollu. L-imbirka overpopulation. Di magħha tiġib ovvjament l-infrastruttura mhix tiflaħ semmejt il-Mater Day. Daw jagħmlu mirakli, ma jistax jagħmlu mirakli fis-sens kemm 20 sodda. Dawk jistgħu jużaw hemm 20 ners ma jistax jaraw mitruħ f'daqqa.
Ovvjament di qed taffettwa x-xogħol tagħhom daw in-nies. U inti meta jkollok nies mbagħad li qed ibatu anke bl-ansjetà ħabba din l-overpopulation, traffiku, pollution, daw jaffettwaw il-mental health. Starijiet għadna kif semmejna. Green areas prattikament mu jkun hawn imkien. Inti meta mbagħad ikollok problemi ta' saħħa mentali, biċċiet minn nies jispiċċaw ma jistgħux jaħdmu għal ċertu perjodu. Allora daw mhux qed nitfgħu nies qishom li kienu mixjien tajjeb. U forsi bl-ineffiċjenza li qed ikun hawn qed nitfgħuhom fil-faqar. Ara, Malcolm, ma ħsibx li l-persuna idejonja li nista' nirrispondi din id-domanda. Imma naħseb il-modell ekonomiku illi konna qed naħsbu fuqu u milli naqra mill-gazzetti bħalma taqra inti iktar nies ġejjin. Ma naħsibx u Partit Nazzjonalista li jiena ġej minnu qed jara illi ma naħsibx li għandu l-istess idea illi inkomplu nżidu mingħajr mal-pajjiż ma jieħu xejn lura. U din għamilha ċara anke f'press release li ħarġet fil-jiem li għaddew. Imma madankollu ma rridux nisħu anke bin-nies fejn anki ekonomisti stess jgħidulek li isma' ma nistgħux neħelsu mill-barranin. Le, ovvjament, bla ebda dubju ma tistax tiġri. Ġifieri, però jiena li nara persuna għaxxara ħajja f'pajjiżha biex tiġi f'pajjiżna. Imbagħad weda d-dinja. Imbagħad hija ta' qed tkun uncomfortable u qed iddejjaq il-Maltin. Ġifieri fil-gżira blokka fejn hemm żewġ familji Maltin u l-bqija kollha Indjani. Kultura differenti. Indjani ma jagħmlu xi ħażin. Le, ħafna minnhom kwieti. Swajbin imma hemm kultura illi għalihom hija normali imma għal Maltin qed jiddejqu pereżempju ir-riħa tat-tissir tal-ikel. Jiġifieri qed iddejjaqhom lill-Maltin imma dan il-bilanċ dan rajnieh, jiġifieri dawn xtraw il-post ħafna snin ilu. Llum qed jagħmlu minn kollox biex jaraw fejn ifittxu, ħajbiju il-post li għandhom u jippruvaw. Dan huwa ta' burden fil-ħajja ta' dan il-Maltin, jiġifieri faqar. Population anke titkellem mal-barranin, anke huma qed jiddejqu biha foldri fil-fatt isek fajt il xi ħaġa gaġġa. Jgħidulek mela aħna bħala pajjiż użajnihom jekk kienu xi 3 snin hawnhekk użajna l-NI servizzi tagħhom, użajna wkoll l-NI għalihom għax fl-aħħar mill-aħħar se jitilqu pajjiżhom fl-aħħar mill-aħħar. Imma użajnihom. Ħadna li ridna imma fl-aħħar mill-aħħar ma naħsibx li jgħixu b'dinjità għaliex milli naraw anke bħala iġene, anke bħala spazju. Sa ftit ilu kienu qed jitfgħu 10 ġo fledda u foldri. Sa hemm liġi li aħna anke bħala oppożizzjoni qbilna mal-gvern illi ovvjament ma' kull kamra hemm u li nistaqsu li ħafna għax hemm min f'dan il-flet xorta hemm 7-8 għandek sena biex inti tirregola ruħek anke kif suppost. Imma din hija liġi illi jiena naqbel magħha li ma jistax ikun tidħol milux darba tħall house visit jiena, dejt nara nies minn kull imkien ġew ikellmuni. Naħseb rajt 9-11 naħseb. U tibda tgħid jiġifieri flat ta' 3 bedrooms ikollok 11 persuna. Le mhix dinjità ovvjament. Mela dak li semmejt fil-bidu min ifixkel il-sitwazzjoni ta' soċjetà tagħna hija dejjem jigwadanja jekk wista. U dawn ibatu s-sitwazzjoni. U mbagħad irid insemmi wkoll għandek sidien fejn ibatu huma. Għandek sidien fejn ma jeħdux dak li ħaqhom. Kważi apparti li jħallsu t-taxxa u kważi dak li il-pajjiż qed jitlob minnhom jagħmluh b'mod kif suppost, imma madankollu ċertu regolamenti tagħhom jibqgħu bix-xejn. Jekk inti ma jħallas il-kera u jibqgħu l-hemm pereżempju u bil-fost li tdaħħalhom il-qorti mela għandek iktar spejjeż tal-avukat, eċċetera. Dawn huma żbilanċi illi sfortunatament min qed ibati jiena naf min huwa sit ta' flet huwa fqir
Għax dik huwa l-unika kirja, l-unika dħul li għandu kirja waħda, mhux qed ngħid qed insemmi. Mhux hekk ħafna. Mela, inti ffukajt ħafna wkoll li qisha ċavetti għall-edukazzjoni. Għal minn ta' żgħira li nitgħallmu tkun snajja jew whatever huwa kollu importanti għas-soċjetà. Però daw il-problemi mhumiex biss ġo Malta. Aħna din parti fl-Ewropa u fl-Ewropa wkoll sfortunatament hemm il-faqar u daw l-affarijiet kollha issa parti mill-liju tal-budget li qed jippjanaw 2025. Qed jippjanaw li naqsu kważi 700 miljun mill-programmi tal-Erasmus li jintużaw għaż-żgħażagħ biex fl-aħħar mill-aħħar isifru jitalmu l-kulturi tal-Ewropa. Ma taraħx inkwetanti li speċi qed innaqsu mill-budget tal-edukazzjoni mbagħad fl-istess nifs. Sfortunatament jonfqu mhux miljuni, biljuni f'armamenti u dal-affarijiet ma taraħx naqqa. Ara, hemm pajjiżi u jiena qed nipprova anki nitkellem anke dwar anke f'pajjiżna fejn hemm modda magħrufa li hija l-UBI, ġifieri Universal Basic Income. Okay. Mela u hemm min fil-fatt nixtieq li niltaqa' miegħu hemm żagħżugħ li qed jagħmel it-teżi anke fuq il-UBI. Mela aħna qegħdin inħeġġu fuq l-edukazzjoni. Imbagħad għandek żgħażagħ ma jistgħux ikomplu l-università għax ma jistgħux ikampaw bil-ħajja. Bil-ħajja jibsa tal-lum. Mela għandek ikunu bravissimi. Għandek żgħażagħ illi ma jistgħux ikomplu bl-istudju tagħhom, bil-vokazzjoni tagħhom minħabba sitwazzjoni allarmanti li tal-familja għandhom u tal-familja stess iħeġġuhom biex imorru jaħdmu. Mela għandek diskrepanza bejn l-edukazzjoni li nixtiequ nagħtu u mbagħad għandek qed innaqsu minn dawn it-tip ta' budget semmejt inti fost oħrajn l-Erasmus li qegħdin maħniex ninkoraġġixxu u aħna Malta għandna rata għolja li żgħażagħ ma jkomplux bl-edukazzjoni tagħhom. Hija inkwetanti. Jiġifieri mela l-UBI hija dawk iż-żgħażagħ li spiċċaw skola sekondarja u sakemm ikollhom inta 25 sena jingħataw tip ta' stipendju kull xahar biex jistudjaw. Fuq bażi la kondizzjoni imma biex jistudjaw. Għandna bżonnhom mhux iż-żgħażagħ illum qegħdin jagħmlu ħilithom kollha jaraw tismagħhom jitkellmu ta' jgħidlek jiena jiġri l-lesid il-biċċa xogħol ħanitlaq il-barra mill-pajjiżi. Ġifieri il-biraħ qed iltaqa' ma missier qedlu it-tifel x'sar minnu? T-tifel għallilu l-Ingilterra 5 snin. X'inhu? Għadna tilfu l-aħjar nieqsu. Mela, issa ħanadħollok daqsxejn ukoll żgħira politika. Naħseb minn kulħadd jaqbel li kien hawn diversi skandli ta' korruzzjoni. Meta l-korruzzjoni kważi tiġi wkoll normalizzata. Dan fil-verità ma jkunx min verament għandu bżonn lajnuna qed ikun hemm flus inqas imbagħad għalihom daw in-nies. Daw marru għand is-Sinjur. Il-korruzzjoni iktar li jbagħti minnha huwa iż-żejr, mhux noqgħod nidħol fuq il-korruzzjoni. Laqas interessani kulħadd wieġeb għalih. Il-korruzzjoni iktar jibgħati iż-żejr. Illum anke spazji anke biex jgħaddu mit-toroq qed naħduhomlhom. Illum anki spazju miftuħ qed jittieħdu min qed ibagħti l-iktar iż-żejru. Mhux għax min għandu villa għandu kollu l-ġnien ġoddar. Mela, taħseb ukoll li n-nuqqas ta' ugwaljanza jista' wkoll iwassal fil-faqar. Tipo kellna sezzjonijiet minn qabel u anke sa ċertu punt ikunu jisom emarġinati mis-soċjetà. Taħseb dak ovvjament ħajtfa'. Ara, naħseb iridu impoġġu r-rieda qabel id-destin. Ġifieri aħna nafu għandna l-informazzjoni kif qed anke aktar kmieni għandna l-informazzjoni f'idejna, aħna nafu minn fejn ġejja l-problema, aħna nafu. Fuq azzjonijiet jien inħoss li minkejja li għamilna imma għajna ftit lura, għajna nillapazzaw. Ġifieri ma kienx priorità. Ġifieri aħna aktar qabel semmejt li mela qegħdin nippruvaw innaqsu minn hemm jew minn hawn li jiena li huma priorità bħala politiku. Ġifieri anke dan il-programm l-IGGP bdejna nsemmuha u l-edukazzjoni u tqassim tal-kodba semmejnija mill-bidu tal-programm tagħna, ġifieri mela dak li jiena qed nemmen fih prattikament mhuwiex dak li qed jara ħadd ieħor.
imma ħadd ieħor qed jara settur iktar aħjar minn ieħor, ħalli ma niġġudika lil ħadd. Allura aktar mas-soċjetà naħseb Malcolm issir sinjura u ssir sinjura b'mod malajr, aktar qed jidher ikraħ il-faqar bħalli kieku huwa innuqqas tal-individwu, bħalli kieku qed nitfgħu it-tort fuq it-tali u fuq l-oħra, u mhux tas-soċjetà, u dan għalija huwa l-ikbar faqar. Dan huwa l-ikbar faqar, jiġifieri u hawnhekk anke permezz tal-programm tiegħek, jiġifieri nagħmel appell biex speċi nidentifika anke strateġiji kontra il-faqar li huma tajbin, imma mhux intom u aħna għaliex għadha pitada min jaf. Forsi jien ħanispiċċa fil-faqar, forsi jien ħanispiċċa. Mhux jekk le bla dubju. Ġifieri dawn l-istrateġiji pratikament iridu nkunu pionieri l-kol kemm aħna illi noffru gwida lil din id-darba lill-leġislatur. Fil-fatt fil-Parlament isir l-istadju l-ewwel qari, mbagħad isir l-istadju, mbagħad stadju ta' kumitat, u fl-istadju ta' kumitat jista' jattendi bil-permess li jitkellem kulħadd. Kulħadd jista' jagħti il-parti tiegħu, ikun hemm aħna jkollna pereżempju fis-Social Affair Committee illi kważi nistiednu bnedmin minn kull bnedmin minn kull settur. Bnedmin li jkunu għaddew minn diversi esperjenzi, għaliex daqskemm jistgħu joffru huma lill-Parlament Malti ma jista' ħadd. Tkun għaref kemm tkun għaref, ġifieri naħseb jiena naħseb il-leġislatur ma jafx kollox, jiena jekk staqsejtni xi ħaġa aktar kmieni fuq l-ekonomija, qedtlek m'iniex il-persuna ideonja li jiena nista' nispjega aħjar. Però semmejna anke il-korruzzjoni. Il-korruzzjoni ħafna drabi hija lok biex il-faqar il-fqir ikompli nieżel iktar isfel. Mela, taħseb li ċertu faqar forsi anke estrem jista' jwassal għas-suwiċidi? Ikun hawn min jaqta' qalbu? Mhux neċessarjament ta' flus bil-fors voldiri. Jiena naħseb Malcolm l-istess, ġifieri ma rridx niġġeneralizza. Le ovvjament għax kull każ imma ikollok sfidi finanzjarja fejn dak li jkun ma jarax id-dawl. Dak li jkun Issa, l-aħħar domanda, kieku għadha tkun Ministru inti? X'tagħmel biex forsi ħalli ma ngħidux telim għall-faqar, però tnaqsu b'mod drastiku. Pratikament jekk tara l-programm kollu naħseb urejtek b'mod ċar il-fejn qed inħares, jiena qed inħares illi l-ewwel il-bniedem għalija huwa destinatarju tagħna. Jiena fil-bidu għedtlek il-sħabi li jgħinuni selhom minn hawn il-ġdid, ngħidlhom kull telefonata li tidħol għalija hija dinja. Mela rridu nagħmlu ħilitna kollha biex dik it-telefonata ġejja minn fejn ġejja, mill-Part Laburista, mill-Laburist, Nazzjonalist, ma jivvotax, ilu ma jivvota snin, mhux problema. Mill-distret tiegħi, minn barra d-distret tiegħi, mhux problema. Dik hija dinja, l-bniedem huwa dinja, l-bniedem huwa l-Part Nazzjonalista għandu saying fejn jgħid il-bniedem huwa iċ-ċentru tagħna. Dik hija punt kruċjali u punt importanti. Li nittrattaw il-persuni il-kulħadd b'dinjità. Ġifieri mhux għax inti jiena mmur f'dipartiment jiena forsi Van Bartolo niġi moqdi għax jiena forsi deputat. Lil Malcolm jafuh issa fuq il-podcast, mela naqdu waħda ma mhux xi ħaġa fuq il-podcast. Imma mbagħad imur fqir. U jisu ma jafu ħadd. U jisu ma jafu ħadd. Bla dubju ta' xejn. Jiena nittama wkoll inti semmejt il-Ministeru, nittama li il-korruzzjoni laqas nibqgħu kelma nsemmuha. Nittama għaliex aħna bnedmin u bnedmin tad-demm u l-laħam. Imma fuq kollox illi nuru preferenza. U l-preferenza tkun maż-żgħir. Ivan, nirringrazzjak ħafna tal-ħin, diskutejna naqra mhux ħażin fit-tul u diskutejna diversi issues. Ħadd gost għaliex ġenwina l-ħaġa meta fil-bidu qedtuli kważi tom tafu fil-bidu tant għandix nagħmel ħadd tkun xi ħaġa żejda, imma il-messaġġ tal-faqar huwa wassalnieh, il-messaġġ ta' l-eradikazzjoni tal-faqar naħseb wassalnieh, inti kont
mhux biex ġentili, imma fimt dak li hemm u komplejt tibni ma dak li nixtiequ nwasslu lill-semmija kollha u lit-telespettaturi illi se jsegwu dan il-podcast. Grazzi mill-ġdid. Nawguralek għal-ħidma tiegħek u forsi l-qoddim nerġgħu nintaqgħu hekk Alla jrid niddiskutu affarijiet oħra. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.